L-għodba tajba. Illum l-14 ta' April, ħamis ix-xirka. Nagħtu bidu għat-tridu tal-għid 3 ijiem li matula minfakru l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu sa ma niċċelebraw il-qawmin tiegħu mill-mewt fl-għid il-kbir. Nilqakom għall-qudiesa tal-Griżma mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Din hija l-unika qudiesa li tiġi ċċelebrata f'ħamis ix-xirka filgħodu u matula s-saċerdoti djoċeżani u reliġjużi jġeddu l-wediet tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom. Matul il-qudiesa l-Arċisqof se jbierek ukoll l-iżjud li jintużaw fis-sagramenti matul is-sena.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti għeju narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqallalna li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bone voluntatis. Benedicimus te. Glorificamus te.
nitolbu. U Alla inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispiritu Santu u għamiltu l-Messija u l-Mulej. Fil-ħina tiegħek għamel li aħna li għandna sem mill-konsagrazzjoni tiegħu inkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxarat tajba lil-fqajrin, bat nindewwi l-qalb miksura, biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lill-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs, biex inniedi s-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna, biex infarraġ lill-imniktin, biex inferraħ lil dawk li jibku f'Sion. Nagħtihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-vistu, lana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-Mulej, għaddejja ta' Alla tagħna isemmukom. Jien bis-sewwa nħallasom u nagħmel magħhom patt tal-dejjem. Nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarhom jarafhom li huma nisel imbirek mill-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. It-tiba tal-Mulej, irrid dejjem nanni. Flimkien. Sibt lil David għaddejt biżejt imqaddes tiegħi dliktu, tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu qalbi driegħi. Miegħu jkunu l-fedeltà u t-tiba tiegħi, b'ismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu u jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Grazzja lilkom u slim minn Ġesu Kristu, ix-xhud fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten tad-dinja, lil dak li ħabna u li ħanna minn tnubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna assisin għal Alla tiegħu u missieru, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Arawh, ġej fi sħab u l-għajnejn kollha jarawh, u koll dawk li kienu nifduh, u r-razzezz kollha tal-art jibdew iħabtu fuq sidirhom minħabba fih. Iva, Amen. Jiena huwa l-Alfa u l-Omega, jgħid il-Mulej Alla, li hu u li kien u li qatt irid jiġi, dak li jista' kollox. Il-kelma tal-Mulej.
inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Arri mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu ġie f'Nazzaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taħ f'idejh il-ktieb ta' Iżajija l-profeta. Fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan il-ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi għaxuk konsagrani. Batni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja. Irott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġala il-ktieb taħlura lil-qaddej u qad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu. U beda jgħidilhom: din il-kidba seħħet illum intom u tissimgħu. Il-kelma tal-Mulej. Sibt il-David għaddej tiegħi, biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu. Il-Knisja tagħżel dan is-Salm 88 biex tiċċelebra dak li qegħdin nagħmlu. Iż-żejt imqaddes li l-isqof ibirek f'isem il-Knisja u f'isem Ġesu huwa żejt li aħna nofru imma li jsir strument aġent tal-grazzja. Biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu. U
U l-mulej ma' din id-dilka qaddisa iwiet ukoll il-fedeltà, it-tjieba, il-qawwa. Inkun dejjem miegħu, tkun idi dejjem miegħu. Insaħħu ukoll bidriegħi. U jsejjaħli, int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Nixtieq naqsam magħkom ftit riflessjonijiet fuq dan id-dialogu li qed isir mis-salmista f'isimna. Hemm bżonn il-koll kemm aħna, kull wieħed minna, imma ndur ukoll lejn il-poplu qaddis ta' Alla, kull wieħed u waħda minna. Induru lejn Alla u b'sens ta' fiduċja ngħidulu int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Għax dan it-talba u din id-dialogu u din il-konsapevolezza radikali tinġabar fit-talba li għallimna San George Preka. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. U għal-erq ta' dak kollu li aħna nistgħu ngħidu meta nisewmu il-Ġesu ibirek bħala ħinja il-dawk li huma foqra fl-ispirtu, il-dawk li huma uliet missierhom li hu fis-smewiet. Int missieri u Alla tiegħi. Il-Papa Franġisku jħobb isemmi 3 atteġġjamenti tal-missier tas-sema li hu sejja bħala l-istil tal-Evanġelju, l-istil tal-bxara tajba li hu għajt irid ikun il-ferħ tal-Knisja, il-ferħ ta' kull wieħed u waħda minna. It-tenerezza, il-kompassjoni u l-viċinanza. Inti missieri, meta ngħidlu hekk il-Alla, qiegħed narfu bħala lajn ta' kull tenerezza, ta' kull ħlewwa. Qiegħed narfu bħala lajn ta' kull kompassjoni, ta' kull modrija. Qiegħed narfu wkoll bħala Alla li hu qrib tiegħi. Emmanuel, Alla magħna, Alla miegħi. Int missieri u Alla tiegħi. U meta f'din il-kelma li aħna nlistnu quddiem Alla nitqawwew f'din ir-rabta ta' mħabba miegħu, ikonna wkoll il-qawwa nħarsu lejn anfusna, lejn xulxin, lejn il-poplu għażiż tagħna, bl-istess tenerezza, bl-istess kompassjoni, bl-istess viċinanza. Ta' min nistaqsu lilna nfusna, imma jiena kif inħares lejn nnifsi? Bir-rabja, għall-umiljazzjonijiet tal-passat, tal-preżent. Jekk jiena nħares lejha dik ir-rabja għadni ma skoprejtx it-tenerezza ta' Alla għalija, għal-ħuti, għal-poplu tiegħu. Inħares lejha nnifsi kompassjoni, nieħu paċenzja biha nnifsi, nidħak bil-ħmerijiet li għamiltu li nagħmel. Inħares lejha nnifsi b'kompassjoni, nieħu paċenzja biha nnifsi, nidħak bil-ħmerijiet li għamiltu li nagħmel. Inħares lejha nnifsi b'kompassjoni, nieħu paċenzja biha nnifsi, nidħak bil-ħmerijiet li għamiltu li nagħmel.
Għax Alla min jaf kemm jolli neħ ma nafx jekk hemmx xi semgħu ieħor fuq minn Alla ma naħsibx. Imma jgħid ara jien x'għamilt bidejja min jaf meta jħares lejna. U jkollu jitbissem, kultant ngħid mhux jalaq għajn waħda, jalaq tnejn ikollu. Imma jiena nħares lejja innifsi bl-istess kompassjoni, bl-istess modrija, bl-istess sens ta' ironija, ta' realizmu li huwa l-għajn tal-umiltà vera. Wara kollox il-kompassjoni ta' Alla, il-modrija tiegħu ġalitu isir bniedem bħalna u għalina. Bħalna f'kollox minn barra dnub. U nafu u dawn il-ġranet niċċelebraw dan it-tixjin tiegħu x'kien ifisser għalih. Sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Il-mulej meta ngħidlu missieri nħossu qrib tiegħi. Jiena qed naraf li l-nifsi għaliex il-prossimità li jiena nħoss li Alla huwa viċin tiegħi. Jaler ukoll tal-arfin tiegħi innifsi tal-jien kreatura mhux Alla. Bil-limiti tiegħi. Din il-konsapevolezza mhux biex tkissirni, imma biex tagħtini qawwa nerfa' wkoll bħaċ-Ċirinew is-salib taħija li għaddej fit-triq. Din il-viċinanza li ġanna nkunu wkoll viċini bħalma aħna mal-poplu qaddis tagħna. Illum il-mulej jidlek il-Knisja biż-żejt qaddis tal-ferħ. Il-mulej jikkonsagrani. L-ispirtu tal-mulej fuqi jgħid Ġesu. U jitkellem dwar il-ħelsien, il-bxara tajba, id-dawl, is-sena tal-grazzja. Il-Papa Franġisku tana frażi għażiża li hemm bżonn nixtarruha u ngħixuha. Il-ferħ tal-Knisja hija li tħabbar l-Evanġelju, li tevanġelizza il-ferħ tal-Knisja. U aħna llum irridu niġġeddu waqt li nġeddu l-wedijiet saċerdotali tagħna u nippreparaw biex mal-poplu ta' Alla nġeddu il-wedijiet tal-Magħmudija f'Sibti Lajt. Nifmu li bil-passjoni ħarxa tiegħu il-mulej iġeddet kollox. Ara se nagħmel kollox ġdid, se nġeddet kollox. Illum il-Knisja tibda tiġġedded. Imma biex tiġġedded tassew, irid ikollha fil-qalb tagħha dak il-ferħ li ġej mill-għarfien. Li meta nsejħu lill-Alla missierna qegħdin narfuh fit-tenerezza, fil-kompassjoni, fil-viċinanza tiegħu. U hekk ukoll ikollna l-qawwa. Nuru ukoll tenerezza, kompassjoni u viċinanza ma' nfusna, ma' xulxin u mal-poplu qaddis ta' Alla.
u liedi eżis, ħuti saċerdoti. Ta' kull sena bħallum issir it-tifkira ta' dak il-jum meta l-mulej Ġesu ta' sem is-saċerdozju tiegħu lill-apostli u lilna. Aħna niċċelebraw din it-tifkira tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu aktar mal-mulej Ġesu billi tiġħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedijiet li intom imqanqlin mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'ferħ kbir meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija mqazza u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj taqdu dmir qaddis li tgħallmu imqanqli mhux mir-reba għal ġid iżda biss mill-ħeġġa l-irwieħ. U intom u liedi eżis membri kollha tal-poplu ta' Alla itolbu għal presbiteri tagħkom biex il-mulej ixerret fuqhom bil-kotra il-ġid tiegħu ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassis il-kbir tagħna iwaslulkom għandu li hu l-għajn tas-salvazzjoni. Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna. U itolbu għalija wkoll biex inkun fidil fil-qadi ta' dmir apostoliku afdat lili fiċ-ċokon tiegħi u nsir fostkom ġbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassis, ir-raj tajjeb li mgħallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna. Il-mulej ħarisna l-koll fl-imħabba tiegħu u jalla jwassalna l-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem.
Missier nippreżentalek iż-żejt tal-griżma tal-morda. U Alla missier ta' kull faraġġ, intrit li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-mart tagħhom. Fit-tiba tiegħek għati widen għat-talb tal-fidi. Ibat mis-sema lid-difensur l-ispirtu qaddis tiegħek fuq dan iż-żejt li inti oġbok tnislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem. Xerret fuq l-barka qaddisa tiegħek biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsin fil-ġisem u fir-ruħ u jaħilsu minn kull tbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jitbirek minnek għalina mulej dan iż-żejt qaddis tiegħek. Fisem Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Missier nippreżentalek iż-żejt tal-katekumeni. U Alla qawwa u ħarsin tal-poplu tiegħek birek dan iż-żejt li ħlaqt bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erfu l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-mirjiet tal-ħajja nisranija u għamilhom ulied adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu tweli ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħienja fiha bi Kristu Sidna. Missier, nippreżentalek iż-żejt tal-griżma. Ħut jeżis nitolbu lill-Alla l-missier li jista' kollox biex ibirek u jqaddes din il-griżma u biex daw kollha li jindilku biha minn barra iħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoqilhom il-fidwa mingħand Alla. U Alla li għamiltinna s-sagramenti u tajtna l-ħajja. Aħna nroddulek ħajra tiba tiegħek li ma bħala. Għax inti fil-patt il-qadim rid li ż-żejt ikun jaħbi fih innifsu il-misteru ta' tqaddis.
U fil-milja ta' żminijiet oġbok turina b'mod tal-għaġeb it-tifsira sħiħa tiegħu f'ibnek il-għażiż Ġesu Kristu Sidna. U wara li salva lil bniedem bil-misteru tal-għajt, mela l-Knisja tiegħek bl-Ispirtu Santu. U b'għaġeb kbir għannija b'uffiċċji qaddisa biex biha jitwassal sal-aħħar l-emil tas-salvazzjoni fid-dinja. Minn dak iż-żmien bil-misteru qaddis tal-Griżma, inti tqassam il-għana tal-grazzi tiegħek lill-bnedmin. Hekk li wliedek imwielda mill-ġdid bil-ħasil tal-Magħmudija jitwettqu b'konsagrazzjoni mill-Ispirtu Santu u jieħdu sehem mill-uffiċċju tiegħu ta' profeta, Assis u Sultan. Nitolbuk għalhekk mulej biex bil-qawwa tal-grazzja tiegħek din it-taħlita ta' fwejjaħ u żjud issirilna sagrament tal-barka tiegħek. Xerred bil-kotla d-doni tal-Ispirtu Santu fuq ħutna li jindilku b'din il-Griżma. Żejjen bid-dija tal-Qdusija kull post u kull ħaġa li jieħdu fuqhom il-marka b'dan iż-żejt qaddis. Imma fuq kollox, bil-misteru ta' dan iż-żejt ibqa' kabbar il-Knisja tiegħek sa ma tilħaq dik il-milja sħiħa li inti fid-dija tad-dawl tiegħek ta' dejjem issir kollox għal kulħadd ma' Kristu fl-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-aħweżies aħna u nroddu ħali l-Alla għal grazzi li jagħtina biż-żejt li għadna kemm berikna u nifirħu wkoll bid-doni tas-saċerdozju ministerjali li joġbu jagħti lill-Knisja. Ejjew b'fiduċja ta' wlied nirresqu qudiemu t-talb tagħna biex il-poplu ta' Alla isib kull għajnuna meħtieġa fit-triq tal-perfezzjoni fuq din l-art. Għall-Knisja kollha mxerda mad-dinja biex tkun sinjal ta' mħabba u ta' tama għal bnedmin kollha l-iktar fost dawk li jbatu fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu.
għal Papa Franġisku, għall-Isqof tagħna Charles u għall-isfiqijiet kollha biex bil-erf li ġej minn Alla, bil-kelma u bl-eżempju ikunu xhieda ta' Kristu li ġi biex jaqdi bl-imħabba. Nitolbu. Għas-saċerdoti kollha, dioċeżani u reliġjużi biex imqanqlin mill-imħabba kbira ta' Alla u mill-grazzja tiegħu li rċevew fl-ordinazzjoni tagħhom ikunu għal kulħadd aħbar tajba ta' mħabba, ħniena, tama u kuraġġ. Nitolbu. Għal-mexxija tal-ġnus kollha tad-dinja biex iħallu l-Ispirtu ta' Alla idawwalhom u jmexxihom fit-tmexxija tal-popli avdati fir-responsabbiltà tagħhom. Nitolbu. Għal dawk li Alla tisejjaħ biex jimxu warajh u jagħtu ħajjithom lilu fil-poplu tiegħu fis-saċerdozju biex iwieġbu b'ġenerożità u b'entużjażmu għas-sejħat tiegħu f'kull ħin ta' ħajjithom. Nitolbu. Għalina l-koll biex iktar u iktar matul dawn il-jiem qaddisa nilqgħu il-grazzi li Alla jagħtina bis-sagramenti tiegħu midejn il-Knisja b'qalb miftuħa u b'ratt ta' ħajr. Nitolbu. U Alla għajn tal-ferħ tal-għena u tal-qdusija. Ilqa dawn it-talbiet li qed nagħmlulek bibnek Ġesu il-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid, midluk minnek bl-Ispirtu Santu u li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Be
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu, bid-nubiet tagħna tal-imoddi, u wettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti konsagrajt lil-libnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu, jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. Huma f'ismu iġeddu sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għajt li jħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba lil poplu qaddis tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u l-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir inkantawlek. Qaddis tas-sew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddis u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xems tanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu
qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata lina bħal ħobs, radlik il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlik raħajr, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Brat il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li l-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun ta' salvazzjoni, taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku. Li qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, l-Isqof Joseph li qed jgħinni, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qa bit-tieba talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li l-uridek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. Bla tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
nżidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. Fiċċo kontana nitolbu ko Alla li tista' kollox biex aħna li ġeddidna bis-sagramenti tiegħek jistoqilna nsiru l-fwieħa ta' Kristu li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Huwa ta' ferħ kbira lija li nawgura personalment u fisimna il-koll
lil dawn is-saċerdoti li jalqu din is-sena jalqu 60 sena saċerdoti. Don Giuseppe Berry, Monsignor Vincenz de Guara, Monsignor Don Juan Gallia, Monsignor Lorenz Gatt, Monsignor Alfred Mikallef, Monsignor Morris Mifsud, Monsignor Joseph Mifsud Bonnici Beppe, Monsignor Joseph Paċ u Monsignor Alfred Xwireb. Natuhom ċabċipa. Unawgurawlhom ħafna. Għanna numru sabiħ ta' saċerdoti, dioċezani u reliġjużi li dis-sena jalqu 50 sena saċerdoti. 50 sena, l-ġublew tad-deb, tal-oħrajn kien tad-diamanti, imma dan tad-deb. Father Charles Abela, Patri Cecil Azzoppardi, Ġiżwita, Patri Joseph Bonnici, Dominikan, Monsignor Franz Bonnici, il-Kanonku Mikil Borċ, Monsignor Dum Mose Borċ, Patri Domink Borċ, Terezjan, Patri Oliver Borċ Olivier, Ġiżwita, Patri Francis Calleja, Agostinjan, Father Charles Karabot, Patri Edmond Caruana, Karmelitan, Monsignor Dion Kutajjar, Patri Alfred De Bono, Terezjan, Patri Paul Formosa, Agostinjan, Father Joe Sadni, Patri Christopher Galdes, tal-konventuali Franġiskani konventuali, Father Joseph Philip Gambin, Father Lawrence Gauci, Father Charles Grek, Monsignor George Grima, Monsignor Salvino Mikallef, Patri Nerik Muscat, Terezjan, Father Rayfil Paċ, Father Michael Paċ, Monsignor Anton Portelli, Patri Patrick Rice, Ġiżwita, Father Joseph Sultana, Monsignor Calgedon Vassallo, Monsignor Anthony Vella, Patri Paul Zammit, Ġiżwita, Patri George Zammit, Franġiskan konventuali. Natuhom ċabċipa kbira. Intom tafu li fis-seminari ta' Malta u għawdex flimkien m'għandniex daqshekk saċerdoti fis-snin kollha. Din kien grazzja ta' 50 sen ilu għad-Djoċesi ta' Malta u tant ordnijiet reliġjużi eżis. Ma semmejniex il-Isqof Costa, ma nafx għaliex, imqa forsi għax Isqof. Natuħ ċabċipa li l-Isqof Costa, jnaw sensi. Għanna grupp ieħor ta' saċerdoti li dis-sena jalqu 25 sena saċerdoti, il-ġublew tal-fidda. Patri Jimmy Bartolo, Ġiżwita, Father Michael Beltlizzi, Don Sebastian Caruana, Father Etienne Caruana, Patri Paul Darmanin, Franġiskan konventuali, Father Ruben de Guara, Father Joseph Grek, Father Gerald John Mikallef u Father Joseph Mizzi. 25 sena kemm jgħaddi malajr żmien. Nawgurawlhom. Jekk insejt xi ħadd jafżani, imma nawgurawlu wkoll. Nitolbu ħafna l-vokazzjonijiet. Nitolbu ħafna l-vokazzjonijiet. Nitolbu ħafna l-familji għaliex il-vokazzjonijiet mill-familji iridu jimbtu jekk inħarsu lejn l-istorja tal-vokazzjoni tagħna nirrealizzaw li Alla nqeda b'ħafna ċirkostanzi b'ħafna nies imma wkoll bil-familji tagħna. Il-mulej magħkom. Baxxu raskom għal-barka. Ikun imbirek isem il-mulej.
L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Naslu fit-tmiem il-Quddisa ta' Dalodu mill-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-lejla fis-sitta l-Arċisqof Charles Xikluna se jmexxi t-tifkira solenni tal-ikla tal-mulej fejn se jaħsel riġlejn tat ta' persuni. Fit-tmiem il-Quddisa se jkun hemm ħin qasir ta' adorazzjoni quddiem l-altar tar-repożizzjoni. Għal talb marbut mal-ġimgħa mqazza li jista' jingħad kemm waqt is-seba' visti kif ukoll fit-talb personali tagħkom inħeġġixkom titlu fuq il-website soter.knisja.mt. Insemmilkom u nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.